Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Ara naqra fejn insab illum. Qiegħed eżatt ħdejn it-triq. Din il-ġimgħa sa nitkellmu fuq xi ħaġa importanti ħafna. Aktar importanti mill-logħob u aktar importanti mill-ġugarelli. U tafu għaliex qed ngħidlek? Is-sigurtà biex nibqgħu siguri u ma nweġġawx. Irridu nimxu ma' xi regoli. Pereżempju, meta nkun barra fit-triq u rridu naqsmu minn naħa l-oħra, ma nistgħux naqbdu niġru. Le, nkellem ċans kbir li nweġġaw. Minflok, hemm żewġ affarijiet li nistgħu nużaw biex il-karozzi jifqu. Tafu għal xiex qed ngħid? Dawn għandhom jgħinuna. Dawn huma id-dwal tat-traffiku u bl-Ingliż ngħidulhom traffic lights. Għandhom 3 kuluri importanti li jkellmuna mingħajr ma jgħidu kelma. L-aħmar ifisser ieqaf, ma tistax timxi. L-oranġo ifisser lesti, ġifieri lesti biex tibda timxi. U l-aħdar ifisser imxi, imma dejjem bil-mod u b'attenzjoni. Dawn ir-regoli ħafna drabi jużawhom għal min isuq. Allura, meta niġu aħna biex naqsmu t-triq, kull hemm bżonn huwa li nafsu l-buttuna biex il-karozzi jifqu. Nistennew ftit, u meta d-dawl jaqleb għal pupu jimxi, aħna nistgħu naqsmu t-triq. U tafu x'inhi l-ħaġa l-oħra li nużaw biex naqsmu t-triq? Dawk il-linji fit-triq li jisom l-annimal zebra, Iż-zebra crossing. Din nużawha biex il-karozzi jċedulna ħalli nkunu nistgħu naqsmu t-triq kif suppost. U tafu x'inhi r-regola tad-deb qabel naqsmu t-triq? 3 affarijiet. Ieqaf mal-bankina, ħares lejn il-lemin u x-xelluk, isma' b'widnejk jekk hemmx karozzi ġejjin. Zizi tinsab fit-triqita lejn l-iskola. Zizi tħobb ħafna timxi man-nannu għax in-nannu dejjem jgħallem affarijiet ġodda u sbieħ. Waslu ħdejn kantuniera u jridu jaqsmu t-triq biex jaslu n-naħa l-oħra. Zizi tiġbed id in-nannu u tibda biex taqsam malajr. Stenna Zizi, jgħidilha nannu Mario bil-ħlewwa. X'inhi r-regola? Irridu nafsu l-buttuna tat-traffic lights u nistennew sakemm id-dawl jaqleb aħmar u tinxtel il-bozza li turu li nistgħu nimxu. Vrum, ġejja karozza! Imma s-sinjal tat-traffiku jaqleb għall-aħmar u Zizi u nannu Mario jistgħu jaqsmu. Waslu n-naħa l-oħra tat-triq waqt li s-sewwieq tal-karozza jistenna biex is-sinjal tat-traffiku jaqleb għall-aħdar. Emmi, is-sinjal qaleb għall-aħdar, issa jista' jkompli jsuq. It-triq hija vojta. Zizi u n-nannu jibqgħu iżommu jdejn xulxin u b'attenzjoni jimxu għall-iskola. Lesti għal ġurnata ġdida mimlija avventuri. Sigurtà! Triq! Traffic light! Aħmar, ieqaf. Aħdar, imxi.
m'hemmx bankina, trid toqgħod attent. Tibżax issaqsi u woqgħod attent. Jekk tagħmel moħħok hemm, m'għandekx tinkwieta. Jekk tagħmel moħħok hemm, żgur ma jkollokx inkwiet. Meta tkun ġewwa, oqgħod attent. Friket u skiken, oqgħod attent. Plakek u wires, trid toqgħod attent. Min-nar u l-ilma, trid toqgħod attent. Tibżax issaqsi u woqgħod attent. Jekk tagħmel moħħok hemm, m'għandekx tinkwieta. Jekk tagħmel moħħok hemm, żgur ma jkollokx inkwiet. Tridu mpinġu traffic lights tagħna tfal. Aqbdu karta u 3 kuluri. Importanti l-aħmar, l-oranġo u l-aħdar. Fuq il-karta tagħkom pinġu rettangolu twil. Issa ġo fih sa mpinġu 3 ċiriki, wieħed taħt l-ieħor. Iċ-ċirku ta' fuq net nagħmluh aħmar. Iċ-ċirku tan-nofs nagħmluh oranġo u ċ-ċirku t'isfel net nagħmluh aħdar. Arawhom. Issa aħna għandna id-dwal tat-traffiku tagħna. Issa lesti biex nilagħbu? Qumu bil-wifqa, jien se nkun il-pulizija tat-traffiku u meta nipponta lejn iċ-ċirku l-aħdar tistgħu timxu f'postkom jew tisfnu. Imma x'in nipponta lejn l-aħmar tridu tifriżaw. Freeze! Bħal statwa. Min jiċċaqlaq jitlef. Lesti? Aħdar. Imxu, imxu, isfnu ftit. Aħmar. Ifriżaw. Tajjeb. Aħdar. Imxu u iġru f'postkom, maġlin. Oranġo. Lesti. Imxu bil-mod ħafna. Aħmar. Proset, Veru tafu tisimgħu sew lit-traffic lights? Din il-logħba hija ħelwa ħafna. Imma meta nkunu barra fit-triq, l-aħmar u l-aħdar huma serji ħafna biex isalvawna ħajjitna. Dejjem ftakru ir-regola. Anke jekk tkunu man-nanna jew mal-mama, ieqaf, ħares u isma'. Insellmilkom. Ciao. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.